L-Ispeaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia sab li prima facie hemm każ ta' ksur ta' privileġġ li tqajjem fis-seduta tat-Tnejn mid-deputat Laburista Chris Cardona. Chris Cardona talab ruling mill-ispeaker wara li f'Jannar li għadda Azzopardi sejjaħlu giddiepu korrott waqt attività politika fil-każin nazzjonalista ta' Ħal Tarxien. Id-deputat nazzjonalista tella filmat tal-intervent tiegħu fuq is-sit soċjali ta' Facebook. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Ispeaker Farrugia wasal għall-konklużjoni li l-pubblikazzjoni ta' Azzopardi kienet prima facie tammonta għal ksur ta' privileġġ u tmur kontra l-Ordinanza dwar il-Privileġġi u s-setgħet tal-kamra. Is-sedja qed tiddeċiedi li pubblikazzjoni tal-Facebook post tal-Onorevoli Azzopardi nhar 5 ta' Jannar 2020 li dwarha ġiet mresqa dit talba mill-Onorevoli Chris Cardona jammonta għal prima facie ksur ta' privileġġ taħt l-artiklu 11 tal-Ordinanza dwar il-Privileġġu u s-setgħet tal-Kamra. Fir-ruling tiegħu l-Ispeaker Farrugia appella għal aktar rispett bejn id-deputati u sostna li l-imġiba tagħhom tirrifletti r-rispett tagħhom lejn il-Parlament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.